hekk erġajna fakkarna is-16 il-kanzunetta finalista fl-Anja tal-Poplu Festival tal-Kanzunetta Maltija. U nistgħu nagħtu bidu issa għat-tieni parti ta' dan il-festival billi nagħtu rikonoxximent l-Anja li tibqa'. Rikonoxximent għal personalitajiet li jkunu taw kontribut fit-tul għal kanzunetta Maltija bl-insin Malti. Fil-fatt fil-passat xi personalitajiet li rċevew dan ir-rikonoxximent kienu pereżempju Freddy Portelli, Paula Bela, Mary Rose Mallija, Walter Mikallef, il-Greenfields, Franz Baldacchino, il-Budaj fost oħrajn. L-ewwel artist il-lejla li se jingħata dan ir-rikonoxximent tant prestiġjuż huwa naraw flimkien. Jismu Johnston Farrugia, twilet fit-23 ta' Settembru tal-1980. Trabba l-Qrendi u llum jgħix iż-Żurriet. Min meta kien għadu daqsxejn ta' tifel kienet toġbu ħafna ir-rima imqabla. Kien jaffaxxina ruħu meta flimkien ma' missieru kien imur jisma' l-għana tradizzjonali Malti. Jien dak li fini sitt bidi tul, ħafna nies jgħidu li jien vera kull. Meta beda jitfarfar, beda jsegwi il-mużika hip-hop u jsegwi mill-qrib lir-rapper Snoop Dogg. Ta' 17-il sena bħala passatemp Johnston beda jikteb il-kanzunetti tiegħu stess. Fl-2002 beda jieħu sem fi programmi televiżivi. Kien ġa qed juża il-laqam tiegħu Hooligan li ma kien xejn ħlief il-call sign tiegħu bħala CB user. Waqt recording ta' programm televiżiv kien iltaqa' mal-floor manager Joanne Buġejja li meta semat lil Hooligan mill-ewwel hemm fih u dlong introduċitu ma' recording studio. Dan wassal biex il-Hooligan seta' joħroġ l-ewwel diska rap u hip hop bil-Malti, Maltama. Malta pajjiż żgħar ġewwa l-Mediterran, nintroduċi ruħi jiena l-Hooligan ser inkanta din id-diska fuq dan il-pajjiż billi madru u nfaħru nipprova nkun preċiż il-gvern. Fl-2003 ħareġ l-ewwel CD album tiegħu, Oriġinali Bħali. Dan-l-album sploda fix-xena mużikali Maltija. F'dik is-sena stess l-album Oriġinali Bħali rebbaħ lil Hooligan żewġ Malta Music Awards. Oriġinali Bħali, għamilt CD, Oriġinali Bħali, bil-Malti, Oriġinali Bħali, mit-tnejn sal-ħadd tajjeb jew ħażin nolqot lil kulħadd. Fl-2004 nieda is-single u music video bl-isem ta' Nieħdu Buzz. Olli dejk ta' xannu kif ukoll tal-lemin, nisa u rġiel Maltin wawċin, moħħkom dit-diska serridut, mellollu jdejk u waqsu l-fuq. Fl-2006 introduċa fix-xena lokali it-tieni album tiegħu, Holiġinali. Fl-2012 ħareġ album ieħor, Triloġinali. Dan wassal għal rikonoxximent ieħor fil-Malta Music Awards bħala l-aħjar album hip hop u R&B. Fil-Festival Internazzjonali tal-Kanzunetta Maltija tal-2013, il-Hooligan flimkien ma' Gemville ġew fit-tieni post fit-televoting kif ukoll rebħu l-premju għall-aħjar wirja fuq il-palk. Fl-2014 u fl-2016 Hooligan rebaħ l-ewwel żewġ edizzjonijiet tal-konkors tal-hip hop Botta u Risposta. Fl-2016 il-Hooligan li issa beda jkun magħruf bħala Holly kien mistieden sabiex jakkumpanja lil kantanta Ember f'numru ta' festivals fiċ-Ċina. Tul is-snin il-Holly ħa u għadu jieħu sem f'bosta programmi u sensiliet televiżivi. Lejn l-aħħar tas-sena 2017 Holly ħareġ id-diska Mument ta' Skiet. Din is-sena rajna lil Holly jieħu sem fir-rock opera Ġensna u propju f'dawna il-jiem ħarġet l-iktar kanzunetta riċenti tal-Holly. Dak iż-żmien. Is-sapport u l-għajnuna mill-familja u l-ħbieb tal-Holly kienu u għadhom fattur importanti ħafna fil-karriera ta' dan ir-rapper Malti. Elton Zarb huwa il-manager tiegħu kif ukoll il-producer tiegħu flimkien ma' Matteo De Pares. Bħala kantawtur pionier fix-xena lokali tal-hip hop u R&B huwa tassew xieraq li l-Holly llejla jingħata dana ir-rikonoxximent ta' l-Anja li tibqa'. Darba wieħed għallin gawdi minn meta nkun żgħir, ħax il-ħin itir
وزمن يعدي ملاير. Yo. Thank you. What? Yo. Check it. Who is it? Who mela wieħed tnejn tlieta tlaqna kbir mulej tina dak li ħaqna mis-semma l-isfel kollha midinbin u ttejtilna triqintu spiċċajna mitlufin kiefra fl-istess ninsabiħa tentazzjoni jgħini jenta x'ninsab mitfuħ taħt pressjoni jinsuġġetta l-iżbal hekk ġejt maħluq nixtieq nikdem il-sini u nżomm ħalqi magħluq imma l-xejn mulej minix kapaċi għandi kollox però xorta ma nistax insib il-paċi popolarità nagħmel il-karità problema naffaċċja kaptan karizma bid-don li tajtni ksibt suċċess bħalma ta' fin dis-suċċess iġib l-istress nipprova ma ngerdirx nipprova nsib mezz imma l-kull ħaġa li nieħu rrid inħallas prezz missier li inti fismewiet sommi dejk fuq ibedni mill-inkwiet bedni mit-tentazzjonijiet il-ħatar tiegħek tal-mument ta' skiet missier li inti fismewiet sommi dejk fuq ibedni mill-inkwiet bedni mit-tentazzjonijiet il-ħatar tiegħek tal-mument ta' skiet tajtni moħ biex naħseb għajnejn biex nara u id-nejn biex nisma il-sim biex nispara il-klim li jiġi fl-irsin bil-sib ta' moħħi inti taf kif jien jien bniedem mamul inkopli ma' kulħadd però bħalma tafni jint skur ma jafni ħadd min issa nisħinajt li nsib il-ħina talb emozjonijiet wara kollox għandi qalb intem mint fija ngħidlek grazzi ta' dan la jien nemmen fiki kolli nemmen fix-xitan qed jgħinni nisbalja nitolbok taħfilli minix b'saħħti biżejjed insemmiħu jidillik int ħnoqti tajjeb u aħna qrid nies sakemm neqirduh kollu bniedem mhux se jistrieħ żbaljajt kemm il-darba u nispiċċa ndur għalik mhux ħanipponta subajja ġieli waħħalt fi missier li inti fismewiet sommi dejk fuq ibedni mill-inkwiet bedni mit-tentazzjonijiet il-ħatar tiegħek tal-mument ta' skiet missier li inti fismewiet sommi dejk fuq ibedni mill-inkwiet bedni mit-tentazzjonijiet il-ħatar tiegħek tal-mument ta' skiet meta l-baħar ikun kan kemm il-darba ninsik meta tgħaddi inqas mewġem mill-ewwel naħseb fik meta ġejt fil-bżonn lilek tlab nistaqsi lili nnifsi inta li jessallab ġieli ġejt fid-dubju jekk teżistix kemm il-darba ħsibt li ma tismanix gergir ta' xtlabt u ma tajtnix semmejt ismek fil-batal u ma ħaqnix naqa daqsek f'livell baxx kemm il-darba wettek li ma nerġax ġieli qasnad disija u nerġa' nisbalja terġa' teħelin jekk mal-qiegħ ninkalja ħalli grazzi missier tal-li tibqa' tismani għax int li biss tista' tiġġudikani ma narakx imma naf li hija temp bħal kull talba dinna laqa billi ngħid ammen missier li inti fismewiet sommi dejk fuq ibedni mill-inkwiet bedni mit-tentazzjonijiet il-ħatar tiegħek tal-mument ta' skiet missier li inti fismewiet sommi dejk fuq ibedni mill-inkwiet bedni mit-tentazzjonijiet il-ħatar tiegħek tal-mument ta' skiet Thank you. Thank you. Mela, l-affarijiet kultant jiġu b'sorpriża meta rċivejt it-telefonata biex nattendi għaw kombinazzjoni għandi kemm bdejt naħdem fuq materjal ġdid u għalikom ktibt speċjalment għal dawk li huma tampari jew xi ftit ikbar li jiftakru dawn l-affarijiet li ħansemmi fis-song għalikom dak iż-żmien. Why? Yo. Holy. Check it. Who is it? Who li darba wieħed qalbi ngawdi minn meta nkun żgħir għax il-ħin itir u żmien jgħaddi malajr tagħmel x'għada dak li stajt tagħmel illum erġa' mill-istess jekk għada terġa' tqum fejn hu dak iż-żmien dak
Li konna nkunu flimkien intu jien inħabtu naħarbu l-ħabbati tal-bibin min jaf kemm għajtu mana il-ġirien żewġ li riballun nilabu bil fejn ikun f'xisqaq ta' raħal mhux bħallum niltaqgħu xi tlieta ta' kuljum blira kien ikollok intabini mal-qiegħ taż-żarbun min hemm mad-dar għall-bien bum bam kartun suponolis flimkien ma' wan it-tfal dampari kulħadd jarah it-toroq sas-sitta kienu jkunu bar wara n-noli jew ħarba ġewwa l-aktar postijiet imwarba jew nilabu l-boċċi jew bil-gaps ikella xi ġirja bil-BMX fulija tal-ġen niġrilaw nulem bħal zenigata wara l-lupen kemm nixtieq nagħti ġidi u nerġa' ngħix fuq lidi darba wieħed qalbi ngawdi minn meta nkun żgħir għax il-ħin itir u żmien jgħaddi malajr tagħmel xaga dan l-istajt għamilt illum erġa' mill-istess jekk għadha terġa' tkun ħadd minna żmien ma kien jgħod waqt li bdejna nitfarfru bil-mod fil-li niftehmu bit-telefon u fil-li tajnieħa 3310 mal-grupp ħabiba jew ħabib niltaqgħu il-birthday tal-ħalib il-ġimgħa u s-sibt tarana hemm żgur baxalir fil-but tħossok sinjur ix-xufir tal-linja raġel fuq l-irġiel bil-għax il-ċellesmu għal-paċe fil il-ħadd wara n-nofsinhar u għaffat ġewwa l-ajruport jiltaqa' kulħadd żaża kull imkien minn Malta kollha l-ewwel nimlew il-post dik il-folla imħaddri bejn il-ġuventur min jabbi l-ewwel tfajla u flaxxu nofsa dar għal Umberto Smajla darba wieħed qalbi ngawdi minn meta nkun żgħir għax il-ħin itir u żmien jgħaddi malajr tagħmel xaga dak l-istajt għamilt illum erġa' mill-istess jekk għadha terġa' tkun ismi fuq jgħaddej u jekk saħħti tibda tħallini niftakar kemm gawdejt u għalhekk m'għandux jiddispjaċini ħajja waħda għandi u ma ħlejtix opportunità ma nitlifix ma ngħix biex naħdem qatt ma nkun sjaf ta' xogħol naħdem biex ngħix irrid ingawdu wkoll bekk jien ma' ħajti għamilt kuntratt li jekk jista' jkun ingawdu miet rejs għall-ħadd dan huwa fatt u min jafni jista' jgħid li jien dik il-persuna li leqgħet ma ngħid biex toħroġ mid-dar dejjem insib skuża tgawdija għalija ħaġa mera fil-juża tinsix il-bira storja u għadha misteru meta tara li x'imkien trid tgħidli li veru darba wieħed qalbi ngawdi minn meta nkun żgħir għax il-ħin itir u żmien jgħaddi malajr tagħmel xaga dak l-istajt għamilt illum erġa' mill-istess jekk għadha terġa' tkun darba wieħed qalbi ngawdi minn meta nkun żgħir għax il-ħin itir u żmien jgħaddi malajr tagħmel xaga dak l-istajt għamilt illum erġa' mill-istess jekk għadha terġa' tkun għalikom darba wieħed qalbi ngawdi minn meta nkun żgħir għax il-ħin itir u żmien jgħaddi malajr. Love you. Thank you. Sinjuri, Wow. Hooligan! Thank you. Hooligan permettili ngħidlek proset u grazzi għaliex permessa dan ir-raġel u rejna illi l-mużika bil-Malti tista' tislef ruħha anki f'ġeneri differenti. U l-Hooligan ħa il-mużika Maltija f'livell ieħor għalija. F'ġeneru li qatt ma konna nistennew illi tista' tislef ruħha għalija. U sa fil-fatt nixtieq nistideħdejja lill-chairman ta' Pjazza Teatru Rjan, Charles is-City nafu aħna Gatt. Charles se jippreżenta dan ir-rikonoxximent lil-Hooligan. Dan li dedikaħ mux lil min jissapportja li l-biz imma daw kolla Maltin li huma kburin u jissapportjaw il-talent lokali. Thank you. Love you all. Peace. Charles jgħahri għawek fin-nofs. Għan it-trenjaw naqra. Mela.